Aħna pala l-nżommu n-naħal fil-siti tal-Heritage Malta fosthom hawnhekk ġewwa Ardalam. Daħħalna l-għasel li nipproduċu mis-siti tal-Heritage għal kompetizzjoni tal-London International Honey Awards fej din is-sena irnexxielna nieħdu medalja tad-deheb għal kwalità tal-għasel li nipproduċu minn dawn is-siti. Is-siti li għandna huma San Pawl Milqi li jinsabu l-Marrat, Tas-Silġ lejn Marsaxlok kif ukoll hawnhekk Ardalam b'Żebbuġa. L-għasel li nipproduċu minn das-siti huwa ta' kwalità tajba għax l-ambjent f'dawn l-inħawi huwa tajjeb għax mhuwiex minsus minn attivitajiet umani, kif ukoll ħafna biodiversità u fjuri li jikbru matul is-sena. Il-naħal li nżommu hawnhekk jmur distanzi ta' 3 kilometri, allura qed ikun qed jiddaħħal il-pollen u n-nektar minn distanzi tal-madwar. L-għasel li daħħalna l-competition jiġi analizzat kemm għal pollens tal-fjuri biex nuru li huwa mill-inħawi, jiġifieri għandek il-location factors, għandek il-tip ta' bee husbandry, jiġifieri it-tip ta' kif nikkuraw in-naħal matul is-sena, kif ukoll extraction methods li huwa xi ħaġa jiġifieri jkollok indafa u kollox kif suppost. Il-competition tinkludi wkoll tasting, blind tasting minn esperti ta' madwar id-dinja u għal il-kompetizzjoni jidħlu pajjiżi ġifieri mid-dinja kollha u l-kumpaniji l-kbar. Hija l-ewwel darba illi xi ħadd minn hawn Malta daħħal samples għal kompetizzjoni bħal di u nisperaw li iktar quddiem nkunu nistgħu ndaħħlu aktar kampjuni biex inkunu nistgħu navvanzaw u anki intejbu r-riżultati tagħna.